it-Transport Malta ġabret mit-toroq 137 skuter elettriku għal diversi raġunijiet, fosthom liċenzja skaduta jew mhux waħla mal-vettura, nuqqas ta' reġistrazzjoni tal-vettura mal-awtorità u anki vetturi bla polza ta' assigurazzjoni valida. F'istqarrija l-Aġenzija qalet li tul dawn l-aħħar ġimgħat l-Uffiċċju tal-Infurzar ta' Transport Malta wettaq diversi operazzjonijiet ta' infurzar madwar il-pajjiż. Dan sar b'mod speċjali f'lokalitajiet fejn użu qawwi minn dawn il-vetturi fosthom San Ġiljan ta' Sliema, San Pawl il-Baħar u l-Gżira. Il-ħsieb wara din l-azzjoni huwa li jiġi żgurat li dawn il-vetturi ikunu qed josservaw il-liġijiet kollha ta' traffiku filwaqt li tinżamm l-ordni pubblika. Mill-bidu ta' din is-sena Transport Malta ngħatat il-poteri permezz ta' avviż legali biex tibda twettaq xogħol ta' infurzar fuq l-użu tal-iskuters. L-Aġenzija qed tħeġġeġ lil kull min għandu vettura ta' dan it-tip sabiex jirregolarizza ruħu ma' liġijiet eżistenti u josserva liġijiet ta' traffiku waqt li jkun qed jagħmel użu minnhom. Dan biex ma jkunx hemm riski laħ fuq ħajjet is-sewwieq u lanqas fuq in-nies ta' madwaru. Il-Transport Malta qalet li l-operazzjonijiet ta' din ix-xorta se jkomplu jsiru fil-jiem li ġejjin sabiex jiġi assigurat li l-operat ta' dawn l-iskuters jiġi regolat kif meħtieġ.